Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-4 ta' Mejju 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-għodwa tajba. Nel cammino di queste catechesi Fil-mixja ta' dawn il-katekeżijiet fuq ix-xjuħija, illum se nagħlqu ma' personaġġ bibliku anzjan jismu Elazar li għex fi żmien il-persekuzzjoni ta' Antiochju Epifanju. Hi figura sabiħa ħafna. Il-figura tiegħu tagħtina xhieda ta' relazzjoni speċjali li teżisti bejn il-fedeltà tax-xjuħija u l-ġieħ tal-fidi. Dan kien gburi. Nixtieq nitkellem propju fuq il-ġieħ tal-fidi, mhux biss tal-koerenza, tat-tħabbira, tar-reżistenza tal-fidi. Il-ġieħ tal-fidi spiss isib ruħu taħt il-pressjoni, anki vjolenti, tal-kultura tal-ħakkiema li tipprova tbaxxiha billi titratta qisha xi fdal arkeoloġiku jew superstizzjoni tal-qedem, fissazzjoni anakronistika u l-bqija. Ir-rakkont Bibliku, smajna silta żgħira minnu imma sabiħ kieku taqrawh kollu, jirrakkonta l-episodju tal-lut li b'digriet tas-sultan kienu mġela jieklu laħam is-sagrifikat lill-idoli. Meta wasal Elazar li kien anzjan ta' 90 sena, stmat ħafna minn kulħadd u awtorevoli, l-uffiċjali tas-sultan tawh parir biex jagħmel ta' birruħu qed jiekol il-laħmijiet mingħajr fil-verità ma jkun jagħmel dan. Ipokrezija reliġjuża. Hemm ħafna ipokrezija reliġjuża, ipokrezija klerikali. Dawn jgħidulu imma int għamilha ftit ta' ipokrita, ħadd mhu ħajintebaħ. Hekk Elazar kien ikun salva ġildu u ħasbu dawk f'isem il-ħbiberija jaċċetta l-ġest tagħhom ta' ħniena u ta' rispett. Wara kollox saħqu huma, dan kien ġest żgħir ħafna. Tagħmel ta' birruħek qed tiekol imma ma tikulx. Ġest insinifikanti. Ħaġa żgħira kienet, imma t-tweġiba serena u soda ta' Elazar tafas fuq argument li jolqotna. Il-punt ċentrali huwa dan li wieħed jonqos mill-ġieħ tal-fidi fix-xjuħitu biex jirbaħ ftit jiem oħra ma fihx paragun mal-wirt li hu għandu jħalli liż-żgħażagħ għal ġenerazzjonijiet sħaħ li għad jiġu warajh. Imma dan Elazar kien bravu, xieħ li jgħix b'koerenza l-fidi tiegħu għal ħajtu kollha u issa ma jiġħadix. Jikkundanna l-ġenerazzjoni l-ġdida meta taħseb li l-fidi kollha kienet xi ħaġa finta. Libsa esterjuri li tista' tiġi abbandunata għax taħseb li tista' żommha biss fil-ġewwieni tagħha. U mhuwiex hekk, jgħid Elazar. Imġiba bħal din ma tagħmilx ġieħ lill-fidi lanqas quddiem Alla, u l-effett ta' din il-banalizzazzjoni esterjuri ikun devastanti għall-interjorità taż-żgħażagħ. Il-koerenza ta' dan il-bniedem li jaħseb fiż-żgħażagħ, jaħseb fil-wirt tal-futur, jaħseb għall-poplu tiegħu. Propju fix-xjuħija, u kemm sabiħa din għax-xjuħ, hawn tidher bħala l-post deċiżiv, il-post insostitwibbli ta' din ix-xhieda. Anzjan li minħabba l-vulnerabilità tiegħu jaċċetta li jqis irrilevanti l-prattika tal-fidi. Ikun iġiel li żgħażagħ jemmnu li l-fidi m'għandha ebda relazzjoni vera mal-ħajja. Kienet tidher qudiemhom sa mill-bidu tagħha bħala ġabra ta' mġibiet li skont il-bżonn tal-mument wieħed jista' tapparsi jħaddanhom jew ma jħaddanhomx, għax ebda waħda minnhom ma hi daqshekk importanti għall-ħajja. L-injożi eterodossa tal-qedem li kienet theddida qawwija u seduċenti ħafna l-Kristjaneżmu tal-ewwel sekli
Kienet titterrorizza fuq dan. Hi ħaġa antika din, li l-fidi hija spiritwalità, mhux prattika. Qawwa tal-moħħ, mhux għamla ta' ħajja. Il-fedeltà u l-ġieħ tal-fidi, skont din l-ereżija, m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-imġibiet tal-ħajja. L-istituzzjonijiet tal-komunità, is-simboli tal-ġisem. Din il-perspettiva kapaċi tkun attraenti ħafna għax hi tinterpreta bil-mod tagħha verità indiskutibbli li l-fidi ma tista' qatt tirriduċiha għal ġabra ta' regoli tajbin jew prattiċi soċjali. Il-fidi hi ħaġa oħra. Il-gwaju li r-radikalizzazzjoni gnostika ta' din il-verità ixxejjen ir-realiżmu tal-fidi nisranija. Għax il-fidi nisranija hi realistika. Il-fidi nisranija mhix biss li tgħid il-kredu, imma li taħseb il-kredu, li tħoss il-kredu, li tagħmel il-kredu, taħdem bidejk. Imma din il-proposta gnostika tfisser tagħmel ta' birruħek. L-importanti hu li int fik għandek l-ispiritwalità u mbagħad fuq barra għamel li trid. U dan mhuwiex aġir nisrani. Dini l-ewwel ereżija tal-Gnostiċi li hi ħafna moda hawn bħalissa f'tant ċentri ta' spiritwalità u l-bqija. U tiżvojta x-xhieda ta' dawn in-nies li turi sinjali konkreti ta' Alla fil-ħajja tal-komunità. U permezz tal-ġesti tal-ġisem tirreżisti t-tawwiġ tal-ħsieb. It-tentazzjoni gnostika li hi waħda mill-ereżiji, ħanejduha kif inhi, waħda mid-devjazzjonijiet reliġjużi ta' żmienna. It-tentazzjoni gnostika tibqa' dejjem attwali. F'ħafna tendenzi fis-soċjetà tagħna u fil-kultura tagħna, il-prattika tal-fidi għaddejja minn rappreżentazzjoni negattiva. Xi drabi taħt għamla ta' ironija kulturali, xi drabi b'emarġinazzjoni moħbija. Il-prattika tal-fidi għal dawn l-gnostiċi li diġà kont issibhom fi żmien Ġesu hi meqjusa bħala esterjorità inutli, anzi li tagħmel ħsara, bħala fdal antikwat, bħala superstizzjoni taħt maskra. F'kelma waħda, ħaġa ta' xjuħ. Il-pressjoni li din il-kritika indiskriminata tħalli fuq il-ġenerazzjonijiet żgħażagħ hija qawwija. Naturalment, nafu li l-prattika tal-fidi tista' ssir esterjorità bla ruħ, dan hu l-periklu l-ieħor bil-maqlub. Imma fiha nfisha mi xejn hekk. Forsi tmiss propju lilna, ix-xjuħ, missjoni importanti ħafna. Li rroddu lill-fidi lura l-ġieħ tagħha, nagħmluha koerenti kif kienet ix-xhieda ta' Elazar, il-koerenza sal-aħħar. Il-prattika tal-fidi mhijiex is-simbolu tad-djufija tagħna, imma pjuttost is-sinjal tal-qawwa tagħna. Aħna m'għadniex tfal, ma konniex niċċajtaw meta qbadna t-triq tal-mulej. Il-fidi jixirqilha rispett u ġieħ sal-aħħar. Bidlitilna ħajjitna, saffitilna l-ħsieb, għalmitna l-qima ta' Alla u l-imħabba tal-proxmu. Hija barka għal kulħadd, imma l-fidi kollha mhux parti minnha biss. Maħniex ħampartu l-fidi ma' ftit jiem oħra fil-kwiet, imma rridu nagħmlu bħal Elazar, koerenti sal-aħħar nett, sal-martirju. Irridu nuru bl-umiltà kollha imma bid soda, propju x-xjuħija tagħna li l-fidi mhix xi ħaġa ta' xjuħ imma hi xi ħaġa ta' ħajja sħiħa. Nemmnu fl-Ispirtu Santu li jġeddet kollox u hu jieħu pjaċir jenna. Eżis ħuti anzjani biex ma ngħid xjuħ qegħdin fl-istess grupp. Nitlobkom, ejjew inħarsu lejn iż-żgħażagħ. Huma qed iħarsu lejna. Ma ninsewx dan.
Jiġini f'moħħi dak il-film ta' wara l-gwerra sabiħ ħafna, it-tfal qed iħarsu lejna. Nistgħu ngħidu l-istess għaż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ qed iħarsu lejna u l-koerenza tagħna tista' tiftaħilhom triq ta' ħajja mill-isbaħ. Imma l-ipokrizija tagħmel wisq ħsara. Nitolbu għal xulxin. Alla jbierek lilna x-xjuħ kollha. tutti i vecchi. Grazie.